kemm napprezzaw dak il-ħabib illi il-ħaġa jgħidilna kif inhi. Mingħajr ma joqgħod isebbaħa jew ikun diplomatiku żejjed. Ġagbu fl-ittra tiegħu kapitlu 4 vers 7 jgħidilna sottomettu ruhkom għal Alla, iqfulu lix-xitan u jaħrab minnkom, esqu lejn Alla u jersaq lejkom, natfu jdejkom ja midinbin u saffu qalbkom ja intom ta' żewġ timħuħ. Kif indirizzana l-ewwel nett ma tantx huwa komplimentus midinbin u nies ta' żewġ timħuħ, nies indeċiżi, nies li għadna ma ddeċidejniex f'liema triq idu nimxu. Bħalli kieku aħna Kristjani, però għad fadlinna ħafna attrazzjoni, ħafna xjattirana fid-dinja. U allura ġagbu qiegħed jappellalna biex niddeċiedu darba dejjem x'se nagħmlu bħajjitna. U l-tweġiba tiegħu hija issottomettu ruħkom għal Alla. Aħna ħlejja tiegħu, aħna magħmulin mit-trab tal-art, Alla sawwarna u ffurmana u għamilna fuq ġbija tiegħu u l-bniedem ma jistax jan possibbli illi isib it-twettieq u s-setqa tiegħu apparti minn Alla. Allura ġagbu b'mod l-aktar dirett qed jgħidilna issottomettu ruħkom għal Alla. Ġesu meta għallem matul missier tiegħu darba lin-nies in ġenerali għalhom ħudu l-madma tiegħi fuqkom. B'dik l-awtorità divina tiegħu qed jistedinna li aħna nieħdu fuqna il-madmad, taf x'in il-madmad dik il-biċċa injama li poġġu fuq il-barrin biex jaħartu u l-bidwi jkun jista' jsuqhom minn wara. U Ġesu qed jgħidilna ħudu l-madmad tiegħi fuqkom. Alla jippreferi illi aħna nieħduh fuqna nfusna mingħajr ma jisfurzah fuqna. Għaliex Alla jrid li aħna il-rispons tagħna għall-imħabtu ma jkunx rispons imġiel jew sfurzat imma aktarx ikun rispons tal-imħabba. U allura bis-sottomissjoni tagħna meta aħna noqogħdu għal Alla u nsibu postna bħala ħlejjaq tiegħu, bħala nies salvati minnu, hemmhekk inkunu dħalna jew nkunu ħanejdu bdejna nimxu f'dik il-modija li twassal għal kuntentizza vera fina nfusna, imma aktar importanti minn hekk inkunu għarafna kif aħna nistgħu nsebħu lil Alla u Salvatur tagħna. Fit-trajlut infatti jiġibilna din l-analoġija jew tixbieħa. U jgħidilna asma' intom il-kol kellkom missirijiet tal-ġisem u kollha kemm aħna għandna missirijiet. Rabbewna u meta ħarsu lura ngħidu iva b'mod ġenerali xtaqulna l-ġid. U meta wissewna jew korreġewna jew witbuna għamlu dan għall-ġid tagħna. U forsi kien hemm dak l-eċċezzjonijiet imma anke li trallut tgħidilna li huma għamlu hekk skont kif derilhom l-aħjar. Għax kulħadd għandu l-limiti tiegħu. U aħna allura narfu aħna rikonoxxenti lhom il-ġurnata illi kemm kien vantaġġjuż għalina li kellna missier imma ma ħalliniex nagħmlu li rridu li fetlinna tajjeb biex naqgħu fuq xi sisal isfel fl-aħħar mill-aħħar imma korreġewna. Fetħulna għajnejna, rriduna li nkunu sottomessi għalihom, nobduhom. Kemm aktar jgħidilna imisna nkunu sottomessi għal missi l-ispirti biex ngħixu. Kemm aktar. Ġifieri jekk aħna għarafna mis-sens komun u mill-loġika illi da missieri, da tani l-ħajja u allura jien ħanoqgħod għalih għax qed jagħtini parir tajjeb, mela kemm aktar. Għandna nissottomettu ruħna għal Alla. Ġagbu għandu raġuna u kien tgħidilna sottomettu ruħkom għal Alla, iqfulu lix-xitan u jaħrab minnkom, ġifieri ġagbu qed jara sitwazzjoni antipatika fejn il-Kristjani qegħdin suppost daħlu f'din il-vija ta' sottomissjoni. Però fl-istess ħin qegħdin ħallu l-trikkjar jew l-manuvrar jew il-tattika tax-xitan telibhom. Mhumiex sodi biżżejjed. Għadna ma rafniex illi l-Kristjan finalment fl-aħħar mill-aħħar huwa l-sir talla.
U xi ħaġa fil-bidu tixxokkjana meta però tirrealizza x'inhi li tkun ir-sit Alla hija li inti l-aktar bniedem liberu biex tħobb u taqdi lil Alla b'qalbek kollha u b'ruħek kollha. Mela x'inhi s-sottomissjoni tagħna il-quliet Alla lejn Alla missiena? Sottomissjoni bażikament tfisser li inti tkun suġġett għal Alla. Tkun suġġett għalih. Ġifieri toqgħod għar-rieda tiegħu. U allura timplika dil ħaġa sottomissjoni u naf li mhix kelma popolari llum il-ġurnata x'kulħadd illum irid il-libertà tiegħu u l-indipendenza tiegħu u li ħadd ma jidaħallu. Aħna qegħdin il-Vanġelu qiegħed ipoġġina fuq l-estrem ieħor. Kollha kemm aħna individwi u kollha kemm aħna għandna l-karattru tagħna. Issa Ġesu qed isejħilna biex il-koll kemm aħna nieħdu l-madma tiegħu fuqna u nitalmu minnu għax hu ġwejjed u mli f'qalbu u hekk insibu s-serħan għarruħna. Ġifieri l-oppost ta' kif toffri d-dinja tgħid għamel li fettillek, wettaq lek innifsek, sib il-kontentizza tiegħek innifsek. Il-Vanġel qed jgħidilna li għandna nissottomettu ruħna għal dak li ħalaqna. Idea bażika ħafna, idea fondamentali, fejn aħna allura jridu nifhmu illi sta għalina li aħna bla riserva nagħtu l-fema tagħna lil Alla, nagħtu r-rieda tagħna lil Alla, nagħtu l-affezzjonijiet tagħna lil Alla, kull ma aħna huwa tiegħu u aħna narfu illi hu għandu kuljett illi jidderriġina u fil-modijiet li jaħseb li hu l-aħjar u mingħajr ma nippillaw. U allura ħanipprovaw niftħuha din l-idea. Ħanipprovaw niżviluppawha. L-idea li aħna nissottomettu ruħna għal Alla. L-ewwel ħaġa li aħna nċedu bil-ferħ, importanti meta ngħidha bil-ferħ mhux bit-tgemgim, mhux bil-kritika fis-sigriet ta' qalbna, ma nċedu bil-ferħ u bi-gratitudni għad-dritt ta' Alla fuqna u għas-sovranità ta' Alla fuqna. Meta ngħidu Alla sovran, Alla huwa realment sultan li għandu lilna bħala sudditi tiegħu. Is-salta Alla mhijiex affarijiet ta' ikel u xorb imma ġustizzja, sliem u ferħ fl-Ispiritu Santu. Ninsabu f'dik is-saltna. Kristu daħħalna f'dik is-salta, trasferina minn taħt id-dominju tad-dlam għas-salta ta' ibnu l-maħbub. Ġifieri ir-relazzjoni tagħna ma' Alla hija waħda sewwa. Issa, f'dik is-saltna rridu nibdew narfu bil-ferħ illi Alla huwa s-sovran fuqna. U allura kwalunkwe ħaġa li tiġrilna jekk hija baxxa jew għolja, ta' niket jew ta' ferħ, dik jridu narfuha u nissottomettu ruħna għalija għax hija rrieda ta' għalina. Ħammur fl-ittra lill-Filippin, għaliex l-ittra l-Filippin hija għalqa fejn nistgħu nimirħu naraw kif taħdem u x'inhi propjament is-sottomissjoni li ġagbu qed jgħidilna s-sottomettu ruħkom għal Alla, xi tfisser? Għandna l-Apostlu Pawlu qiegħed inkarċerat fil-ħabs f'Ruma u qed jikteb din littra ta' rattilħaj lill-aħwa fil-belt ta' Filippi biex jirringrazzjahom għall-lotja ta' flus li bagħtulu u anke biex jarrafhom minn xi x'inhu għaddej. U meta qed ngħidilkom jien allura rridu nċedu għas-sovranità ta' Alla, Pawlu fl-aħħar tal-ittra jgħid hekk ara, kapitlu 4 vers 12. Pawlu jgħid jiena naf ngħix fil-aks u naf ngħix ukoll fil-ġid. Kullhom kienu f'kollox jiena mgħallem, dana kien trenjat biex inkun sew fix-xeba u kemm fil-ġuħ, sew fil-ġid u kemm fil-aks. Pawlu għaraf matul mixja ta' ħafna snin mal-mulej li jkun kuntent, li jkun ferħan sew fil-ġid kif ukoll fil-aks. Nistgħu nżidu sew fis-saħħa kif ukoll fil-mard. Maħniex sottomessi għal Alla jekk aħna nikkritikaw u għandna ċerta
sigriet f'qalbna kontra Alla għax ma tanix jew għax ma ħajdu hekk ma poġġinix fit-triq lixxa bħalma nixtieq jien. Pawlu jgħidilna nafnejx fil-aks, nafnejx ukoll fil-ġid. Dik l-ewwel ħaġa. Narfu illi l-qagħda tagħna huwa Alla li poġġina fiha. U Alla li poġġina fiha. It-tieni ħaġa. Inkun ta' bilħaq sottomessi lejn Alla meta narfu il-ġustizzja u l-erf insuperabbli tiegħu. Aħna meta bl-intelligenza tagħna bis-sapjenza tagħna qatt ma nistgħu nlaħqu jew nibdew biex illaħqu mal-modijiet t'Alla. F'Iżajja jgħidilna il-modijiet tiegħi mhumiex il-modijiet tagħkom. it-toroq tiegħi mhumiex it-toroq tagħkom. Bħalma ismewit waqola mill-art hekk ukoll ħsibijieti mhumiex ħsibijietkom. U allura tajjeb li aħna nifhmu illi Alla fl-erf tiegħu kapaċi daħħalna f'sitwazzjonijiet forsi daqsxejn antipatiċi, forsi mhumiex tal-gosti tagħna. U mal-darba nistgħu nittawlu lejn l-Apostlu Pawlu. U kif għattilkom, qiegħed f'Ruma, għamel sentejn fil-ħabs f'Ruma, wara l-ġimgħa tela Ruma kien ħabsi. Wara sentejn inħeles, però kapitlu 1 vers 12 jgħid irridkom tifhmu ħuti. Illi dak il-ħwejx li ġrawli, u ċoe illi hu kien arrestat f'Ċesarija u għadda ġuri u mbagħad finalment kellu appella biex jidher quddiem Ċesari u mbagħad qabad il-vjaġġ ġie Malta, tela Ruma, dan affarijiet kollha li kienu aħna narawhom bħala żvantaġġi. Bħala żvantaġġi għax ngħidu kieku kien liberu, ara kemm kien ikollu ministeru aktar iżgħet effettiv. Pawlu le. Pawlu qed jifhem li hemm li Alla involuta f'dil ħaġa. Irridkom tifhmu li dak il-ħwejġ li ġraw li swew aktarx għax-xandir tal-Evanġelju. Meta assessja s-sitwazzjoni beda jirrealizza li hu li qed fil-ħabs, qiegħed ixandar il-nies li jiġu għandu, kellu dar mikrija u kien fil-ktajjer hemmhekk f'dik id-dar, però fl-istess ħin l-aħwa li kienu f'Ruma meta semgħu li l-Apostlu Pawlu kien fil-ktajjer huma aktar għamlu l-qalb biex ixandru l-Vanġelu. U Pawlu qal dan sewwa aktarx ta' vantaġġ għall-avvanz tas-salta Alla. Kristjan mhux sottomess lejn Alla, ifittex biss il-vantaġġ personali tiegħu. U jieqaf hemm. Kristjan huwa sottomess lejn Alla jaraf li Alla hija sovrana u l-erf tiegħu huwa lilin mill-vista tagħna. U għax ma nifhmux il-modijiet Alla ma jfissirx li Alla abbandunana jew telaqna jew insiena. Kristjan sottomess jifhem illi Alla fl-erf insuperabbli tiegħu kapaċi jagħmel ħwejjeġ illi dak il-ħin jidhru forsi wkoll assurdi. Imma nafu illi Alla qed jaħdem u jwettaq il-għan tiegħu. Tielet ħaġa, meta ngħidu sottomissjoni lejn Alla, jiġifieri li jkollna sens qawwi tal-imħabba qaddisa tiegħu lejna, l-imħabba qaddisa mhux imħabba li fissidna u jitlifna. Ja mħabba illi tagħmilna nixbħu aktar lil Sidna Ġesu. Jkollna sens qawwi wkoll tal-għożża u tal-protezzjoni tiegħu lejna. U għal darb'oħra protezzjoni ma jfissirx biss illi ma ttajrniex karozza, ma nimirdux u dal-affarijiet. Alla għandu pjan partikolari għal kull wieħed minn uliedu. Imma finalment huwa l-istess pjan għal uliedu kollha, u ċoe illi iġibna biex ikollu familja ta' ħafna aħwa b'Ġesu Kristu bħala l-kbir fostna. L-Apostlu Pawlu wkoll fehem kemm Alla minkejja il-konflitti tiegħu u minkejja il-priġunerja tiegħu u l-iżvantaġġi fiżiċi li kien għaddej minnhom, Pawlu fehem li Alla jħobbu. U kien allura sottomess igawdi jassorbi dik l-imħabba tiegħu lejh. Kapitlu 1 vers 19 tal-Filippin. Jgħid jiena naf li dan il-fatt li kien priġunier da jiswili għas-salvazzjoni tiegħi permezz tat-talb tagħkom u tal-għajnuna
tal-Ispiritu ta' Ġesu Kristu. Skont il-mistennija mħeġġa u t-tama tiegħi illi ma jkolli xejn minn xiex nistħi. Imma li bil-qlubija kollha, jew bil-konfidenza kollha, bħal dejjem, meta kien ħieles mod, imma wkoll issa illi kien marbut bħal dejjem, hekk ukoll issa Kristu jitfaħħar f'ġismi. Kristu jkun magnifikat f'ismi, bħalma qal Ġwan il-Battista, u jeħtieġ jikber, jien neħtieġ li nonqos. Kristu jitfaħħar f'ġismi sew fil-ħajja kif ukoll fil-mewt għax għalija l-ħajja Kristu u l-immut jaqlih. Kien konvint Pawlu minħabba Alla leħ? Iva, kien diġà qal u kiteb illi jiena msallab ma' Kristu madankollu jien ngħix ma mhux jien huwa Kristu li jgħix fija. U l-ħajja li ngħix issa ngħixha bil-fidi fl-iben Alla li ħabbni u ta' li nnifsu għalija. Ara l-istuqa tiegħu min xi għadda il-gwaj, is-saram, il-ħbit fuq il-persuna tiegħu, is-swat, il-tħaġġir, in-nawfraġi li sofra. Alla għaddih minnhom u Pawlu aktar marċiva dawn l-affarijiet li aħna nitkexkxu minnhom, Pawlu sar aktar konvint kemm Alla ta' bilħaq iħobbu. Għaliex Pawlu kien sottomessa rrida Alla. L-affezzjoni tiegħu, ir-rida tiegħu, il-fema tiegħu, l-understanding tagħna li aħna nifmu li Alla huwa suprem. U allura jien loġikament se nsib posti taħt Alla bħala l-ħlejqa tiegħu, bħala l-wilt adottiv tiegħu. Aktar minn hekk. Il-sottomissjoni tfisser li aħna napplikaw b'diligenza, b'bżulija, mhux ħajdu hekk b'nofs qalb, imma li nkunu enerġetiċi sabiex il-moħħ u r-rieda tagħna jsiru jaqblu mal-fema u r-rieda ta' Alla. Fl-istess ittra l-Filippin Pawlu lill-aħwa Filippi qalilhom ħajkolkom fikom dan il-ħsieb li kien fi Kristu Ġesu. Xi ħsieb kellu x'mentalità kellu Ġesu Kristu u li kien f'sura ta' Alla ma jsirx bħala ħaġa misruqa li jkun daqs Alla u frattant battalju nnifsu. U ħafuq is-sura l-qaddej u ġie fostna bħala il-sir. U kien obbedjenti għal-liġi ta' Alla saħansitra sal-mewta tiegħu fuq is-salib. Ġifieri Ġesu li ben Alla is-suprem għaraf jitbaxxa l-ġid ta' ħaddieħor. Ekk ukoll Pawlu qed jgħidilna għamlu jew adottaw għalikom fuskom il-mentalità ta' Kristu. L-istess ħsieb li kellu Kristu. Li ġie fostna mhux biex ikun moqdi, imma biex jaqdi. Aħna il-fema naturali tagħna tgħidilna irid inkun ix-xamplat, irid inkun komdu, irid inkun bla tbatija, irid neveta dal-affarijiet kollha. Kieku Ġesu għamel hekk, fejn hija s-salvazzjoni tagħna? Kieku Ġesu baqa' fil-glora tal-ġenna, adurat mill-anġli u s-serafini u l-kerubini. U ma rafx illi minħabba fina u s-salvazzjoni tagħna isir bniedem mhux magħruf, majjar, ikkalpestat, flagellat u msallab. Ħajkolkom fikom dan il-ħsieb. Ġesu kien sottomess għal Alla. L-Apostli għalilhom l-ikel tiegħi huwa li nagħmel ir-rieda ta' dak li batni. Joffru l-ikel, ħobs, ħut, kull mallem, kull. U Ġesu qed jgħidilhom għandi ikel li intom ma tafux bih. L-ikel tiegħi u nagħmel ir-rieda dik is-sottomissjoni ħelwa, dik is-sottomissjoni kontinwa, ammirabbli li Ġesu kellu lejn ir-rieda tal-Missier. Nimxu pass ieħor l-qudiem. Meta ngħidu sottomissjoni fisser illi inżommu l-erwieħ tagħna, il-persuna tagħna bil-fidi u bis-sabar aktarx milli naqgħu f'dispondenza, niket, depressjoni, swiet il-qalb, ħafna drabi u forsi tħassu li konfuskom, kemm huma żgħar u trivjali dawk l-affarijiet illi jsewdulna qalbna.
U ngħidu alla jien daqshekk vavu, jien daqshekk tifel ċkejken, illi ħaġa żgħira nagħmel muntanja minnha. Alla jridna b'mod ġenerali, iva, b'mod ġenerali li nkunu nies ħienja, nies kuntenti, nies ferħana bih. Fl-issa sitra l-Filippin għandna xalata ta' ferħ. Xalata ta' ferħ. Kolku tot il-kelma ferħ jew nifraħ jew ifirħu xi 17 darba fitra qasira. Imma rridkom tiftakru min kitibha. Min kitibha kellu l-ktajjem ma jidher, il-ktajjem tal-metall, il-ċekċku ma jidher. Ma jistax joħroġ barra fit-toroq. U qed jgħidilhom lil dawn il-Filippin. Isimgħu il-lingwaġġ tiegħu. Għandi din il-fida qawwija li nafu nibqa' magħkom il-koll għall-aħjar tagħkom u għall-ferħ tal-fidi tagħkom. Biex il-ferħ tagħkom jiżdied aktar u aktar Ġesu Kristu għalija billi nerġa' niġi għandkom. Pawlu qed isib il-ferħ tiegħu fil-prospett li jerġa' jiltaqa' ma' dal-Filippin, ħutu fil-fidi, sabiex jitenna magħhom. Aktar l-qudiem jgħidilhom żommu il-kelma tal-ħajja biex nifraħ fil-jum ta' Kristu. Li jien ma nkunx ġrejt għal xejn u lanqas tabat għal xejn. Iva mqarki u kelli nissawwa fuq il-vittmi u s-sakrifiċċji tal-fidi tagħkom jiena nifraħ u nkompli nifraħ magħkom il-koll. Għall-istess ħaġa kunu intom ukoll ferħanin u firħu miegħi. U ferħan u jrid li ħadd ieħor ukoll jifraħ miegħu. Dan huwa Kristjan tipiku. Il-Kristjan normal, mhux il-Kristjan eċċezzjonali. Alla jrid kif qalilna l-Apostlu Pietru fl-aħħar mill-aħħar. Illi għalkemm ma narax Ġesu Kristu. Intom temnu fih u għalkemm ma tarax bħalissa tifirħu ferħ li ma jtfissirx u mimli glorja. U dik turi s-sottomissjoni tagħna lejn Alla b'mod brillanti. Jiġifieri x'inhi ċ-ċirkostanza, huma x'inhuma il-sitwazzjonijiet korroħ jew sbieħ li għaddem minnhom. Il-fatt li jiena se nibqa' nom fil-ferħ tal-mulej qed nuri kemm ta' bilħaq jiena sottomessa l Alla. Illi minix qed nagħmel nifsi vittma taċ-ċirkostanzi. Imma fl-aħħar mill-aħħar jiena l-sir ta' Kristu jew kif qala Pawlu il-priġunier ta' Ġesu Kristu. Fil-Efesin hekk aħna forsi n-nies għoddew meta rawh bil-ktajjem bis-soldati miegħu, bis-soldati Rumani, li huwa l-priġunier ta' Ċesari. Pawlu qal le. Għaljena l-priġunier ta' Ġesu Kristu. Fuq kwalunkwe sit li hemm fuqek, fuq kwalunkwe supervisor jew mallem jew superjur li għandek fil-ħajja tiegħek fuq il-post tax-xogħol jew bnadi oħra, għaraf illi fuqhom il-koll hemm is-sit tas-sidien u s-sultan tas-slaten. Inkunu vera poveri, inkunu vera foqra fil-fidi. Jekk jiena ngħid imma għax inti m'intix Pawlu il-priġunier ta' Ġesu Kristu. Dik hija l-mentalità li rridu nadottaw. Il-priġunier ta' Ġesu Kristu mhux il-priġunier ta' Ċesari. Kulħadd forsi jarfu hekk. U f'ċertu sens hekk kien. Imma Pawlu ola aktar il-fuq. Aktar il-fuq kellu l-ħsieb ta' Kristu. Bħalma Kristu ġie biex jaqlanna salvazzjoni bid-batija tiegħu, Pawlu għaraf, u għalilhom l-Efesin għalilhom jiena issa nifraħ fit-batijiet tiegħi għalikom. Nifraħ. U nimla f'ġismi dak li jonqos il-batijiet ta' Kristu. Pawlu għaraf jiġifieri illi iva jekk ħan nissottomettu ruħna għal Alla, jridu ngħaddu mid-batijiet, imma ma jfissirx b'daqshekk il-ħajja tagħna ħassir bniedem weħida. U ħassir sewda bħalli kieku aħna bil-vistu. Imma ħatkun ħajja bażikament karatterizzata mill-ferħ. Mill-ferħ tal-Ispiritu Santu. Kapitlu 3 vers 3 Pawlu kompliet iċ-ċirkonċiżjoni aħna li nqimu l-Alla fl-Ispiritu u nifirħu fi Kristu Ġesu. Qegħdin taraw? Pawlu qed jgħid
Kif jinara fil-Kristjan? Waħda minnhom hija nifirħu fi Kristu Ġesu u li m'għandniex fiduċja qawwija fil-ġisem, m'għaddix nafdaw fina nfusna kif konna qabel, dak li ħanamlu biex nipprova nirbaħ il-ġenna, le. Le, issa jiena niddependi għal kollox fil-Kristu u nifraħ fih. Kapitlu 4, vers 4, Pawlu jerġa' jgħid, ifirħu dejjem fil-mulej u nerġa' ngħid, ifirħu. Ħalli kieku din il-lezzjoni hija waħda diffiċli u Pawlu kellu jirrepetija għal ma nafx kemm il-darba biex jikkonvinċina illi l-aqwa prova li nistgħu nagħtu li aħna sottomessi għal Alla, li aħna qegħdin taħt Alla qegħdin noqogħdu għar-rieda tiegħu hija illi jiġri x'jiġri mal-tempju u b'nazzi nifirħu dejjem fil-mulej. Għaliex għax nafu illi fl-aħħar mill-aħħar skont il-weda tiegħu hi illi jagħmilna werrieta tiegħu tul l-eternità. Nirrassenjaw ruħna għal volontà t'Alla. Dik jekk ikollna niġbruha vera fil-qosor l-idea ta' sottomissjoni. Illi jiena nkun rassenjat għar-rieda t'Alla. Narawha b'mod superb fil-ħajja ta' Ġesu Kristu, bil-bidunet kien sottomess. Sottomess għal Marija u Giuseppi bħala tifel ċkejken dejjem obdihom lu qegħdilna kompla jobdihom. Anke meta baqa' wara Ġerusalemm ma jfissirx li m'obdihomx, kien qed jobdi r-rieda tal-missier fil jkun fix-xogħol ta' missieru fit-tempju, ma lu jagħmilha ċara kompla sottomess għalihom. Kompla sottomess għalihom u niżel magħhom f'Nazaret. Ġesu finalment wasal biex qal meta kien fid-dell tas-salib. Missier mhux ir-rieda tiegħi, ma tiegħek tkun magħmula. Sottomissjoni perfetta. Ġesu għaraf li kellu rieda, però dik ir-rieda rrid li tkun assorbita fir-rieda t'Alla. Li tot u li tiddeċidi l-affarijiet għalhekk kienet ir-rieda ta' Alla l-missier. Naraw nies oħra illi fl-istess linja għarfu illi finalment meta narfu nifirħu fir-rieda ta' Alla għalina, f'dak li jibgħatilna Alla. Ġob, pereżempju meta wara li Alla ippermetta lix-xitan biex iċaħdu minn ġidu, minn uliedu, anke minn saħħtu. Ġob stqarr u qal il-mulej tani mhux ix-xitan ħadli. Il-mulej ħadli. Il-mulej tani, il-mulej ħadli, jkun imbierek dejjem issa mill-mulej. Okay, kellu l-xitan dar kontriħ, ħadu kontriħ, għal dar boħra bħal Pawlu, mhix il-proġenità ċese, il-proġenità Ġesu Kristu. Mhux ix-xitan ħadli, il-mulej ħadli. Il-mulej ħadli. Is-sovranità divina ta' Alla fuqna. Il-fatt li aħna rridu naslu biex ir-rieda t'Alla għalina tkun deċiżiva. Deċiżiva. Salm 40 vers 6 jgħidilna. Sakrifiċċju offerti int ma titaħxaqx bihom, int ftaħt li widnejja. Alla ordna da' sakrifiċċji li jsiru fit-tempju fl-antik, tajjeb? Però hawnhekk il-salmista qed jaraf aktar u aħjar minn dawk is-sakrifiċċji hija li ftilna widnejna biex nobduh. Int ftaħt li widnejja. Offerti tal-ħruq u sakrifiċċji għad-dnub int ma rridx. Qed imbagħad jien ġej fit-tikbiba tal-ktieb hemm miktub fuqi jien nifraħ meta nagħmel ir-rieda tiegħek Alla tiegħi. Iva liġi tiegħek hija ġewwa qalbi. L-istess ħaġa li għadni kif qegħdin ngħidu. Jien nifraħ meta nagħmel. Id-differenza bejn Kristjan matur u Kristjan tal-ħabba gozz hija din. Forsi tnejn jagħmlu r-rieda t'Alla. Imma l-Kristjan matur, il-Kristjan li għandu l-moħħ ta' Kristu jifraħ jagħmelha. Jifraħ jagħmelha. Ħafna Kristjani jagħmluha b'nofs qalb u b'tant sforz. Ir-rieda t'Alla hija sabiħa, hija tajba, hija qaddisa, hija ġusta. Għamilha bil-ferħ. U hemmhekk qegħdin
nkun qed dħalna f'dik ħajdu hekk fl-aħħar mill-aħħar huwa l-obbligu tagħna. Jekk ġabbu jidna sottomettu ruħkom għal Alla qed jagħtina kmandament dirett is-sottomettu ruħkom għal Alla. Għaliex għandi nagħmel hekk? Għaliex Alla huwa perfett u b'ebda mod ma nista' b'xi mod jew ieħor imqar jgħaddi l-dubju illi qed ikun inġust miegħi. Musa lil-Lut qabel ma miet għallimhom għanja sabiħa fid-Deuteronomju fejn jgħid jiena nniedi isem il-mulej għatu ġieħ lill-Alla tagħna u l-blata Emilu huwa perfett. Emilu magħna konsistentament kuljum kull sekonda. Huwa perfett għax ġusti huma traqati kollha. Alla ta' kelmtu u bla ħażen ġust u rettu. Għalfejn għandu nobdieħ, għalfejn għandu kun noqgħod għala Alla u għarrieda tiegħu għax u perfett, u rett, u ġust. Dik l-ewwel ħaġa. It-tieni raġuni hija l-fatt li Alla għandu intenzjoni, dik l-intenzjoni hija infallibbli. Efessin 1:11 jgħidilna li Alla qed jaħdem il-ħwejjeġ kollha skont l-għan tal-intenzjoni tiegħu. Kollox qed jaħdem skont il-għan tal-intenzjoni tajba tiegħu. Għandna nkunu rassenjati jew nkunu sottomessi fl-aħħar mill-aħħar għall-interess u l-ġid tagħna. Jekk inti tħobb irruħek, jekk inti ta' bilħaq trid li fl-aħħar ta' triq ma ssibx li jasqaq ma tkun triq li tagħti għal ħajja eterna. Għandna narfu li il-modi tal-lamana mhumiex omja, mhumiex bħalli kieku bla doċċ. Ma la jafna bisimna, naqqax isimna fuq il-pala ta' jdejh u aħna jeżis għalih daqs il-mimmi ta' jnejh. Jien ħabbejtek b'imħabba ta' dejjem, għalhekk bil-fedeltà jiena ġbittek lejja jgħidilna. Kif? F'Ħożea wkoll, Ħożea 2:14, qed jitkellem dwar Iżrael hawnhekk, u qed jgħid għalhekk ara jien se nħajjara. Alla sikwit iħajjarna jinnamra ma' ruħna. Jinnamra ma' ruħna. Inħajjara u nġiba fid-deżert u nkellima bit-tajjeb. U minn hemm nagħtiha loqsma tad-dwieli tagħha. U wieħed akor bħala bieb tat-tama, akor tfisser il-bieb tat-trabil. Alla jgħaddina mill-bieb tat-trabil u kulħadd jaf xi ġifieri trabil. U dak il-bieb kif ngħaddu minnu u nħarsu lura ngħidu x'bieb ta' tama kien. Kien bieb ta' tama. Alla issa qed jgħallimni biex inħares mhux biss sakemm tara l-vista fiżika tiegħi, ma nħares sal-eternità. Wieħed akor nagħmlu bħal bieb tat-tama u minn hemm twieġeb bħal fiem żożita bħal meta telet minn art l-Eġittu. Alla għandu ħabta kif jiġbidna lejh. Anke jekk joħorġna fid-deżert, anke jekk ngħaddu minn wieħed akor. Għandu ħabta biex dan l-affarijiet kif jaqlibhom għal ġid tagħna. Għalfejn għandna nkunu rassenjati għar-rieda Alla fl-aħħar mill-aħħar il-prospett ta' feliċità eterna. Aħna jekk issaqsi forsi tagħmel daqsxejn ta' sondaġġ u saqsilni x'tixtieq l-aktar fil-ħajja. Okay, forsi jkun hemm nies jgħidulek il-flus jew li jilħaq f'xi karriera, ma ħafna naħseb jiena min jaħseb ftit. Jirrispondi fl-aħħar mill-aħħar irrid nkun kuntent. Għax x'jiswielek li jkollok kwalunkwe ħaġa oħra ma tkunx kuntent. Tifhem? Il-feliċità lena. Fejn tinsab lena? Imberkin il-foqra fl-ispirtu, imberkin il-ġwejdin, imberkin dawk li għandhom qalbhom safja, imberkin dawk li għandhom il-ġuħ u l-ħaġġ għal ħajja ġusta. Imberkin huma dawn in-nies fejn l-Alla jgħidilhom jiena narsek miegħi għal dejjem. Alla għandu nies maħbubin tiegħu. Narsek miegħi għal dejjem, iva narsek miegħi bil-ġustizzja.
u bis-sewwa, bit-tjieba u bil-ħniena. Narsak miegħi wkoll bil-fedeltà, jew ċoj Alla mhux se jerġa' jibdielu bil-fedeltà Alla jżomm kelmtu u inti taraf lil mulej. U meta tgħid Alla tgħidel inti mbagħad taraf min jiena. Kif ħanar fil-mulej bħala Alla sovran. Bħala Alla li għandu il-jett u kull dritt li jikmandani. Alla kellimna fiċ-ċar u rieku bniedem x'inhu tajjeb. U xirrit Alla minnek illi inti timxi miegħu bl-umiltà tħobb is-sewwa. Hekk u hekk biss nkunu qegħdin nuru li aħna ta' bilħaq sottomessi għal Alla. Is-sottomissjoni tagħna lejn Alla bħala l-Knisja tiegħu Pawlu jiddeskrivja b'mod sabiħ fejn jgħid irġiel ħobbu nisa tagħkom bħalma Kristu ħab lill-Knisja u tali nnifsu għalija biex għaddisha u jnaddafa bil-ħażil tal-kelma bil-kelma biex jagħmilha tidher qudiemu Knisja glorjuża bla tikmixa u bla xejn minn dan, ma biex tkun Knisja sabiħa qudiemu. Imbagħad jindirizza wkoll in-nisa. Is-sottomettu ruhkom għal żwieġkom bħalli kieku lil mulej. Il-Knisja hija sottomessa għal Kristu. Għaliex? Għax Kristu huwa l-ħalliq tagħna aktar minn hekk Kristu wkoll huwa l-feddej tagħna. Xtrana għalih innifsu. U allura iva. Kull raġun għandna nkunu sottomessi għalih. Issa meta ngħidu sottomissjoni lejn Alla, kif ħatidher fil-prattika? Billi nkunu sottomessi għal nies illi Alla jgħidilna nissottomettu ruħna għalihom. Illi Alla jgħidilna biex nobduhom, biex noqogħdu għalihom. Għaliex Alla huwa Alla ta' ordni u mhux tat-taħwit, mhux tal-konfużjoni. Alla jrid mhux bis-soċjetà ordnata, imma wkoll knisja li qed tiffunzjona tajjeb, familji li qegħdin jiffunzjonaw tajjeb. U allura fl-Iskrittura nsibu diversi istituzzjonijiet jew nies illi Alla tgħidilna għandna noqogħdu għalihom. L-ewwel ħaġa l-gvern. Il-gvern ċivili. Il-gvern ta' pajjiżna. Għandna nirrispettawh. U tal-liema partit hu. Il-gvern għandu jkun rispettat għax huwa poter, huwa seta' li Alla nnifsu stabbilixxa biex imexxi bil-ġustizzja u jżomm l-ordni fil-pajjiż. Rumani 13 jagħmililna ċara id-dover tagħna bħala Kristjani sottomessi li Alla li għandu nkunu sottomessi lejn il-gvern tal-pajjiż. Ħajkun kull wieħed suġġett għal seta' aktar għolja għax m'hemm ebda seta' ħlief dik tal-Alla. Is-setat li hawn huma mwaqfin minn Alla. Kull gvern taħt il-kappa tax-xemx Alla stabbilih. Alla stabbilih. U kull gvern li jagħti kont il-Alla. Jien bħala ċittadin ta' pajjiżi għandi bżonn li nkun suġġett lejn dak il-gvern. Meta jgħidu suġġett jiġifieri wkoll illi jiena nitkellem sew dwar politiċi u mhux ngħaddihom biż-żmien u dafejt kollha u kolli nitlob għalihom biex Alla jagħtina permezz tagħhom ħajja kwieta, stabbli. Fejn il-Vanġeliku jista' jixxandar bla tfixkil ta' xejn. Dik l-ewwel ħaġa. It-tieni, illi nkunu sottomessi wkoll lejn fil-Knisja lejn nies illi jistinkaw u huma attivi u f'ċertu sens allura il-magna tal-Knisja qiegħda titħaddem effettivament permezz tagħhom. Għandna eżempju ċar fl-ewwel tal-Korintin, kapitlu 16, vers 16. Fejn Pawlu jsemmi lil familja ta' Stefana li l-ewwel frott fl-Akkajja li taw ruhom, iddedikaw ruhom dan għal Ministeru tal-Qaddisin. Għal Ministeru ta' Kristjani oħra. Kienu tant impenjati fix-xogħol. Li għandkom tissottomettu ruhkom għal nies bħal dawn u għal kull min jgħin u jaħdem magħna. Jekk aħna rridu l-ordni fil-Knisja, jeħtieġ narfu
Dawk fostna li qegħdin impenjati u qegħdin kommessi għax-xogħol. U qegħdin jistinkaw biex il-Vanġelu jgħaddi l-qudiem f'pajjiżna. Aħna li forsi daqsxejn għajna xellura għandna nrispettawhom. Għandna wkoll nitolbu għalihom. Aktar minn hekk. Għal min għandna nissottomettu ruħna Kolossin 3, vers 18. Pawlu jindirizza lin-nisa, nisa sottomettu ruħkom għal żwieġkom kif jixraq fil-mulej. Żmien ta' femminizmu x'vera llum u forsi kollha kemm aħna ġejna bombardjati u di tidher allura tant antikwata u tant skaduta dil ħaġa illi n-nisa joqogħdu għal żwieġhom. Ma ddoqx illum il-ġurnata, ma ddoqx. Ma jekk inti Kristjan, issa hawnhekk issa where the rubber hits the road, ħatagħti prova int mara miż-żewġa. Kemm verament inti sottomessa għal Alla meta toqgħod għal żewġek. Meta tikkopera miegħu. Meta tfittex biex tissapportjah u tgħinu aktarx milli tpoġġi il-bsaten fir-roti u tara kif tkun sovversiva għalih. Alla poġġa kap fil-familja, il-kap huwa r-raġel. Il-mara tikkumplimentaħ u setqu u tgħinu bħala l-għajnuna tiegħu. Mill-bidunet kien hekk. Alla qal mhux sewwa r-raġel jkun waħdu, nagħmillu għajnuna illi taqbel għal miegħu u għamillu lil-Eva. L-affarijiet ma nbidlux. Pawlu qal lin-nisa, nisa issottomettu ruhkom għal żwieġkom ma jfissirx li issir it-tapit tiegħu, ma jfissirx li tagħlaq ħalqek, ifisser li inti tikkopera miegħu u tarfu bħala dak il-persuna li inti stess fil-ħamla għażil tal-ħajtek biex toqgħod għalih bħalli kieku lil-mulej. Jew kif jixtaq lil-mulej. Jiġifieri inti qed tissejjaħ lil Ġesu qed tissejjaħlu sit, mela għamel kif qed jgħidlek Ġesu. U rispetta u ħobb il-żewġek u kopera miegħu. Imma wkoll it-tfal għadhom ikunu sottomessi għal ġenituri tagħhom. Hawnhekk f'din ħaġa is-soċjetà tagħna marret il-baħar. Tara ġenituri illi ħallu lil ulidhom jagħmlu li jridu, jaqtaw qalbhom kmieni wisq. U l-bqija dak il-ġenituri li jfittxu biex jieħdu bis-serjetà ir-responsabilità tagħhom. Li jrabbu tfal tagħhom fid-dixxiplina u fit-twiddib tal-mulej jiltaqgħu ma' ħafna u ħafna konflitti. Għaliex għax uliedhom huma tant imdakrin minn dik l-idea li jiena nagħmel ir-rid u jekk inta tipprova tagħmel xi ħaġa għandi n-numri fejn ċempel biex insejħa l-għajnuna tal-gvern. Diffiċli, però ma jfissirx għax diffiċli li aħna ma nagħmluhiex. Missirijiet iddejqux il-uliedkom biex ma jaqtawx qalbkom, imma fl-istess ħin it-tfal jgħidulhom tfal isimgħu mill-ġenituri tagħkom f'kollox għax dan jogħġob ħafna lill-mulej. Alla jaf illi l-aqwa training, l-aqwa taħriġ illi tarbija tista' tirċievi hija meta tkun ma' umma u missiera u qegħdin jgħallmu għall-biża' tal-Alla. Mhux l-iskola. L-iskola hija xi ħaġa ekstra. Kelb mingħajr demb xorta kelb jibqa'. L-edukazzjoni mid-dar jridu jirċievuha tfal. U għaliex hawn tant sfrattar u s-soċjetà tagħna nieżla u sejra bil-ħedem għala għax il-ġenituri mhux jagħmlu xogħolhom. Ma poġġewiex fil-moħħ ta' wliedhom illi intom tagħna u Alla jridna illi nagħlmukom u intom tobduna fġieħ il-mulej. Inta siddi, tal-fejt inta sew. U ilhom inta sew. Meta Oscar Wilde mar l-Amerika u ġie lura lejn l-Ingilterra u għallulu xrajt sabiħ u jew impressjonanti qal ħaġa waħda impressjonanti kemm fl-Amerika il-ġenituri jisimgħu mit-tfal tagħhom. Jiġifieri ħaġa ilha ġejja
minn żmien ilu. Sottomissjoni Alla ma jfissirx li nissottomettu mbagħad lejn kulħadd, lejn kull le. Għax inkunu ħajdu hekk servili imma narfu illi fl-aħħar mill-aħħar obbligati li nkunu sottomessi lejn Alla u lejn dawk in-nies ġenituri tagħna, presbiteri fil-Knisja, il-gvern, lejn dawn ukoll nkunu sottomessi, però mhux lejn kulħadd. Pereżempju, jekk jiena għandi l-ħbieb u dawn l-ħbieb ħajruni biex ninaqat magħhom fil-ħażen tagħhom, għandi nissottometti ruħi għalihom le, ovvjament. Eżempju nasib jiena sempliċi, però anke fil-tip tal-Proverbji, kapitlu 1, jgħidilna hekk. Proverbji, kapitlu 1, vers 10. Ibni, jekk ħajruk il-midinbin, tajdulhomx iva. Ġifieri tkunx sottomessa għalihom. Taqalhomx, jekk jgħidulek ejja magħna ħanissajjaw biex noqtlu, nonżbu bil-moħbi għal minu innoċenti. Ħanibelgħuhom ħajjin. Itfa' xortik magħna. Ma jkollniex ħlief borża waħda. Ibni la timxiex magħhom. Warrab riġlek minn traqathom. Każ ċar fejn aħna m'għandniex nissottomettu għal kull ċikku tal-poplu. Idu noqgħdu attenti għal min nissottomettu ruħna. U speċjalment ukoll fil-qagħda tagħna ma nissottomettux ruħna għal dawk in-nies li jridu jisirqulna il-verità tal-Evanġelju. U għalhekk illum niltaqgħu hawnhekk grupp żgħir vera imma għalfejn mhux mal-bqija għax nożżu l-Evanġelju. U nafu li band oħra l-Evanġelju mhuwiex mgħallem fis-safa tiegħu. Mhuwiex mgħallem fis-safa tiegħu. U għandna b'ċertu kuraġġ u din nagħmlu b'ċertu sens ta' sakrifiċċju wkoll. Imma hekk għandu jkun. L-Apostlu Pawlu meta ra kemm kienet kritika l-kwistjoni. Illi kien hemm nies qegħdin jgħallmu ta' pasi Kristjani dawn. Ma kienu qegħdin jgħallmu biex issalva mhux biss semmi f'Kristu. Meta tkun ċirkonċiż u tobdi l-festi tal-Lut u tobdi d-diet tal-Lut u liġi ta' Mosè kollha, altrimenti ma tistax issalva. Pawlu jgħid hekk fil-Galatin. It-tali kwistjoni jgħid qamet minħabba l-aħwa foloz li infiltraw fostna nkiss li daħlu baxx ħalli jispjunaw il-libertà tagħna li aħna għandna fi Kristu Ġesu. Sabiex jaħsruna. Għalihom ma ċedejniex f'sottomissjoni qegħdin tarawha. Iċ-champion da. U fuq il-passi tiegħu rridu nimxu. Ma ċedejniex sottomissjoni ara l-mument wieħed sabiex l-verità tal-Evanġelju tibqa' magħkom. Ma kieku llum m'għandniex il-Vanġelu li Pawlu ddefenda u ġġielet għalih li kieku ċeda dakinhar. U allura l-istess ħaġa llum il-ġurnata għandna l-istess sfida. Illi fejn nies ħajruna biex naqgħu għall-ħażen tagħhom, le. Fejn nies ħajruna biex nadottaw dottrina falsa illi ma teżistix fl-Iskrittura, ngħidulhom le. U titkun tal-azzar. Għandna bżonn l-grazzja tal-Alla biex tabilħa nieqfu fis-sod. Nsibu postna. Min jien għal-mifdi tal-mulej. Mela jien l-ħajti hija dovuta lilu. Ħanissottometti ruħi għalih. Ħanissottometti ruħi iva biex fis-soċjetà jkun hemm l-ordni. Mill-bqija anke kien kun jien waħdi. Atanasius kontra Mundum, wieħed kontra d-dinja kollha, Luteru kontra d-dinja kollha, Pawlu kontra l-bqija kollha, ma jimpurtax. Bil-wieqfa uri minent. Uri li Alla tiegħek. U Alla illi ħaqqu. Kull lealtà, kull ubbidjenza u kull sottomissjoni minn għandek u minn għand il-bnedmin kollha. Amen. That said
But now I see